L-istqarrija li widbet lil Manuel Delia tal-li qed jippreżenta lilu nnifsu bħala kandidat prospettiv tal-Partit Nazzjonalista ħarġet it-tnejn għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija. Imma sal-lum li tleminija ta' Ostingat Manuel Delia għadu qed jisfida u jiddikjara li huwa kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Fuq il-profil tas-sit tiegħu hemm imniżżel hekk: Manuel Delia u kandidat prospettiv ġdid fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista fil-5 distrett elettorali. Fil-waqt li fuq il-paġna tal-Facebook tiegħu hemmhekk: Bissiebni nikkontesta f'isem il-Partit Nazzjonalista fil-5 distrett. In-nazzjonalisti jridu li jirrappreżenthom nazzjonalist. Fuq il-paġna tal-Facebook persuna oħra qalet lil Delia li jekk fil-Parlament ser jagħmel suċċess daqskemm għamel fit-trasport pubbliku aħjar jibqa' mistoħbi. Raġel ieħor stiden lil Delia jirrispondi pubblikament dwar il-falliment tat-trasport pubbliku wara ħafna ftaħir li għamel qabel daħlet ir-riforma. X'inhi r-riforma tat-trasport pubbliku? Illi ikollna karozzi tal-linja iktar ġodda milli għandna llum, iktar komdi, iktar moderni, li jiġu iktar spiss,